Isilli nostalġija għal dak iż-żmien ta' meta konna għadna tfal. Il-kol flimkien nilabu lob li llum insejnieh, lob li llum ma tisma' l-ħadd min isemmih għax warrabnieh. Labla ħenin unġi unġella u tal-kastik ara ġejja l-mewta lik. Madek tara l-ħadd jilab il-ħarba imkien, dal-lobit kollha nsejnihom tul iż-żmien. Kollox kompjuterizzat, kollox kemm tafas buttuna, disket flok ġugarell u jaddi il-ħin. Imma l-ħoss ta' ċorma tfal, id-daħħel u innoċenti, ma dek tisimgħu imkien, la fit-triq la fl-isqaqien. Dara durella tfal xibriju jamlu, jew jitfu jitħallihom jilabu għandek nar. Il-bniet ħelwin bil-pupi tal-mama u l-papa, u l-subinti jom ballun warom ħenjin. Kollox kompjuterizzat, kollox kem tafas buttuna, disket flok ġugarell u jaddi il-ħin. Imma l-ħoss ta' ċorma tfal, id-daħħel u innoċenti, ma dek tisimgħu imkien, la fit-triq la fl-isqaqien. Se nibdew is-seklu 21, qegħdin fi żerniq tera ġdida. Kif ma ħlomniex qed irridu naraw min jobsor fil-ġejjieni biex qed nesperimentaw. Kompjuterizzat, kollox kemm tafas buttuna, disket flok ġugarell u jaddi il-ħin. Imma l-ħoss ta' ċorma tfal, id-daħħel u innoċenti, ma dek tisimgħu imkien, la fit-triq la fl-isqaqien.